x'inhi l-idea li biex tiddeverti titlaq minn pajjiżek? Min isifer għal ħdej il-baħar, min fil-muntanji, min imur il-bot kemm jista' jkun, min jobot l-ajruplan, min iħobb kulturi differenti, min imur għax-shopping, min jarma backpack u tinda, u min jintefa' ġo lukanda u ma joħroġ, min fuq cruise liner, min irid jimxi, min isifer biex jagħti spinta lil saħħtu u min biex jixxala, min biex jesplora u min biex ma jagħmel xejn, min fis-sajf, min fix-xitwa, min f'xi belt kapitali bħal Pariġi u min f'xi villaġġ remot, min biex jara xi avveniment sportiv u min biex joqgħod taħt il-baħar, min biex jitlob fuq honeymoon biex jabbi għal rasu biex isegwi tur, min imur fit-tul u min ħarba ta' jumejn. Imma biex tkun turist bil-fors tissiefer? Le, skont l-għaqda dinija tat-turiżmu biex tikkwalifika bħala turist trid tkun ħriġt barra mill-ambjent normali tiegħek. Fil-fatt, anka Malta stess hawn turisti Maltin almenu dawk li jmorru għawdex. X'kemm hawn turisti fid-dinja? Kull sena jintefgħu bħala turisti mill-inqas 800 miljun persuna. Mhux ċajta, isarfu f'mili sħaħ tat-trasport, titjiriet bl-ajru u vjaġġi bil-baħar, ġiti bil-ferrovija jew avventuri bil-karozza. Isarfu f'numru enormi ta' lukandi u fi kmamar tas-sodda u jisarfu f'biljuni ta' liri ta' nfiq. Meta tqis li jinqas minn nofs seklu ilu dan kollu kien għadu jibda, iktar u iktar tiskanta. X'wassal għal daqshekk turisti? Żewġ affarijiet essenzjalment, il-ġid ekonomiku u l-ajruplani. Wara l-gwerra sar ħafna iktar possibbli li ssifer b'ajruplan u l-ġid żdied ukoll. Skont stimi tal-Ġnus Magħquda sas-sena 2020 l-ammont ta' turisti se jirdoppja u l-quddiem in-numru ta' turisti fl-ispazju se jiżdied ukoll. Imma l-kurżità illum fejn l-iktar li jsifru n-nies? Bla dubju, l-iktar kontinent popolari bħalissa huwa l-Ewropa u l-iktar destinazzjoni popolari hija Pariġi. Kultant żmien ċertu pajjiż isir iktar moda, jew għax jonqsu l-prezzijiet, jew għax isir iktar sforz. Spanja, il-Portugal, il-Greċja, t-Tunezija, t-Turkija, anke l-Kroazja, kollha daħlu ħarġu mill-moda. Wara l-attakki terroristi f'Bali, l-Indonezja, pereżempju, ħadet daqqa ta' ħarta. L-istess il-vant imbiet wara tsunami fejn mietu eluf waqt il-vaganzi. it-turizmu f'tali pajjiż jaf anke jonqos jew jiżdied skont kemm isir popolari pajjiż ieħor. Vera każ li d-dinja rota. U Malta kien fil-ħamsinijat li l-ewwel beda t-turiżmu f'Malta u bis-saħħa hekk dak iż-żmien intefqu l-flus fuq l-aċċess għal bajjiet. Kull ma kien hawn 25 lukanda li bejniethom setgħu iraqdu 1200 ruħ. Fis-sittinijiet il-gvern beda jagħti l-għajnuna li donna rnexxiet tant li fi ftit snin kien hawn iktar minn 100 lukanda. Fis-sebgħinijiet l-isforz inqaleb għal fuq l-industrija, imma t-turisti baqgħu ġejjin, tant li għall-bidu tas-snin 80 kien hemm ferneżija sħiħa ta' bini. Tikka l-idea tat-turiżmu f'Malta inbidlet għal lukandi 5 star jew 4 star b'enfasi fuq il-kwalità. Sar sforz biex tonqos id-dipendenza minn fuq is-suq Ingliż u minn fuq l-istaġun tas-sajf. Illum kwart tal-ekonomija Maltija iddur bit-turiżmu. Għaw kważi 200 lukanda u 40,000 sodda u kważi 1000 restorant. U dan kollu biex jaqdu l-iktar mill-1,000,000 turist li jirfsu fuq Malta kull sena.